Wara li Adrian Agius wieħed mill-Aħwa ta' Maksar talab għal ħelsien mill-arrest tat-tieni darba f'temp ta' xahar, l-Avukat Ġenerali oġġezzjona għal din it-talba għaliex ingħad li Agius għandu l-mezzi sabiex jaħrab mill-pajjiż. Dan ħareġ l-erba' filgħodu meta komplit il-kumplazzjoni tax-xhieda kontra l-Aħwa Adrian u Robert Agius, magħrufin bħala ta' Maksar, Jamie Vella u George De Giorgio magħruf bħala ċ-Ċiniż, huma akkużati bl-involviment tagħhom fi-qtil tal-Avukat Carmel Kirkop fl-2015 u tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja fl-2017. L-Avukat George Camilleri fissem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali saħaq li din hija t-tieni darba li Adrian Agius talab il-ħelsien mill-arrest u sostna li ma nbidel xejn minn xahar ilu l-hawn għalhekk Agius ma għandux jinħeles mill-arrest. Camilleri fakkar li dan il-każ beda fit-tmiem ix-xahar ta' frar u għalhekk l-argument li għadda wisq żmien minn kemm ilu li Agius taħt arrest preventiv ma jreġġix. George Camilleri insista li hemm riskju kbir li Adrian Agius jisparixxi mill-pajjiż għax għandu ir-riżorsi u għalhekk l-Avukat Ġenerali jemmen li l-kawtela biex Agius jinħeles għada ġustifikata. Min-naħa tad-Diviża l-Avukat Alfred Abela saħaq li l-prosekuzzjoni kull ma għandha provi kontra Adrian Agius hija xhieda ta' Vince Muscat, magħruf bħala l-Koħħu. Muscat ammetta l-involviment tiegħu fiż-żewġ każijiet ta' qtil u ngħata maħfra preżidenzjali sabiex jgħid kull ma jaf kif ukoll sentenza ta' 15-il sena ħabs. L-Avukat Abela oġġezzjona l-argument tal-Avukat Ġenerali meta qal li jekk jinħeles Agius ikun hawn diżordni pubblika fil-pajjiż, filwaqt li sostna li Adrian Agius huwa bniedem tal-affarijiet tiegħu u għandu manjieri tajbin. L-Avukat Ġenerali iżda oġġezzjona għal dan għaliex meta Agius ġie arrestat kellu fil-pussess ammont sostanzjali tal-eroina. L-Avukati Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija deru għal-familja Karwana Galizja, filwaqt li l-Avukat Vince Gallia dera għal-familja Kirkop. L-Avukat William Kuxkiri dera għal De Giorgio, filwaqt li l-Avukati Alfred Abela u Rene Darmanin deru għall-Aħwa Agius u għal-Vella. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mis-Superintendent Keith Arnaud u l-każ qed jinstema mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo.